Il-grupp St. James Hospital iddeskriva bħala pass fid-direzzjoni tajba is-sħubija li ħabar il-Gvern bejn l-Isptar Mater Dei u 3 sptarijiet privati sabiex jingħataw servizzi tal-emerġenza. Fi-stqarrija l-grupp St. James Hospital mingħajr ma daħal fil-merti tat-tilwim industrijali tal-mam spjega li għal diversi snin is-sistema tas-saħħa soffriet u għadha ssofri minn piżijiet kbar fuq l-infrastruttura. Intqal li l-grupp St. James Hospital kemm il-darba appella lill-awtoritajiet sabiex is-settur pubbliku u privat jikkollaboraw flimkien fil-qasam tas-saħħa. Spjega li din it-tip ta' sħubija mhux biss taqqas il-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei, iżda għandha tikkumplimenta s-servizzi li jingħataw lin-nies mill-isptarijiet pubbliċi kif qal isir f'pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Il-grupp St. James Hospital staqsa x'hemm ħażin li jkun hemm sħubija bejn il-Gvern u l-privat sabiex jitnaqqas il-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei. Staqsa wkoll għaliex m'għandhomx isiru aktar ftehimiet fil-qasam tas-saħħa bejn il-Gvern u l-privat. Irrimarka li din it-tip ta' kollaborazzjoni qiegħda toħloq sistema aktar effiċjenti illi fost oħrajn tnaqqas l-ispejjeż, ittejjeb l-aċċessibilità għall pazjenti u tnaqqas bil-bosta l-listi ta' stennija. Il-grupp St. James Hospital appella lil mam u lill-awtoritajiet sabiex isolvu d-differenzi ta' bejniethom għal ġid tal-pazjenti u s-sistema tas-saħħa. Irreaġixxa wkoll l-Isptar Da Vinci li qal li hu mħasseb bid-direttivi li ħarġet il-mam. Fi-stqarrija tmexxija tal-Isptar Da Vinci qalet li hi flimkien ma' żewġ sptarijiet oħra privati offrit volontarjament ir-riżorsi tagħha sabiex tin lill-Isptar Mater Dei f'każijiet żgħar ta' emerġenza. Hija tal-fehma li ż-żmien li fih il-mam ordnat id-direttivi iwassal sabiex tieqaf din l-inizjattiva li hija maħsuba biex tnaqqas il-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei fl-agħar żmien tal-influwenza staġjonali.